U fatt magħruf li f'Malta meta jkollok żewġ parroċċi u aktar f'lokal wieħed teżisti kompetizzjoni bejniethom. Anke fejn hemm parroċċa waħda imma biżżejjed minn għaqda waħda, dan żviluppa mal-milja ta' żmien. Spiss iżda l-entużjażmu ċelebrattiv wara stennija ta' sena fil-festi ma tonqosx il-pika bejn gruppi opposti. Hekk kif il-banda tieqaf u l-miġema tistenna bil-ħerqa il-marċ li jmiss, erħilu xi ħadd jerfa' fuq l-idejn lil xi partitarju li b'deħ miftuħin jibda jħanġar minn fommu flus li jfaħru l-istess festa jew isib id-defetti tal-oħrajn. Dwar dan tkellimna ma' żewġ esponenti li huma intiżi sew f'dawn it-tip ta' ċelebrazzjonijiet u l-istorja tagħhom. Brian Bonnici, magħruf li għandu għal-qalbu l-kultura Maltija, spjegalna li l-piki u taqbiliet jitwildu minn differenzi li jeżistu bejn għaqdiet fl-istess lokalitajiet. ċertu taqbiliet kienu jitwildu minn ċertu fatti li kienu jiġru fil-festa. Għaddejjin b'Marċ biżbal waqatilhom l-istat u nkisretilhom dina tispiċċa xi ħaġa li tkun rikorrenti kull sena jgħidu li l-istatwa tagħkom spiċċat ta' ras, bla ras. Tal-istess fehma kien Mario Colleiro, ukoll espert fil-kultura Maltija, u spjegalna li l-bniedem minnu nnifsu u kompetittiv. Allura, f'kull ma jagħmel, dejjem irid jipprova jtejjeb u jkun aħjar minn ħaddieħor. Hawn anke spjega minn fejn bdiet it-tradizzjoni tal-kompetizzjoni fil-festa Maltija li tmur lura saħansitra sa minn meta bdew il-fratellanzi. Il-fratellanza ikollha l-qaddis, ikollha l-artal fil-knisja, u mbagħad nagħmlu l-vara, la nagħmlu l-vara nagħmlu l-purċissjoni, la nagħmel il-purċissjoni noħroġ barra u nżejjen it-toroq. U nwaqqaf il-banda wkoll. Allura bej fratellanza u oħra kien ikun hemm naqra ħanajtek kompetizzjoni minn se jkun l-aħjar. Xi kultant dawn mbagħad kienu jikkopetu mal-titular. Iżda mhux biss għax fi kliem Colleiro kien hemm il-qasmiet interni fil-każini tal-banet li wkoll waslu biex titwieled banda ġdida. Dan iwassal biex waqt xi taqbila jew oħra jintuża dan il-fatt ukoll. Anke Bonnici tenni kif ċirkostanzi sfortunati ukoll waslu għal botti simili fil-festi. Banda l-oħra tajja l dik il-banda bid-difett tas-Sur Mast jew bid-difett tal-President. Forsi kellhom xi President negozjant li falla jew inkella li daħal f'ħafna dejn u jispiċċaw jgħiruhom li huma midjonin. Iżda din il-kompetizzjoni bejn il-festi hija xi ħaġa tajba jew ħażina. U llum għadha rilevanti iżjed mill-modi jew viċiversa. Dil-kompetizzjoni kibret ħafna u sfortunatament f'ċertu postijiet spiċċat pika u rivalità u hemmhekk il-ħażin għax meta bniedem jikkompeti qed jikkompeti biex itejjeb. Meta jimpika mbagħad jibda jagħmel ċertu affarijiet li ma jkunux daqshekk tajbin.